issa ħuti, inħabrilkom aħbar tajba, ferħ kbir għall-poplu kollu, isimgħuha bil-ferħ. Kienu għaddew eluf u eluf ta' snin minn meta fil-bidu Alla ħala is-sema u l-art u kmandalhom progress dejjemi matul iż-żminijiet. Meta kmanda lill-ilmijiet ikatru mijiet ta' ħlejja ħajjin u lill-safar itiru fuq l-art. Kienu għaddew eluf u eluf ta' snin. Minn meta Alla rid li jidher fuq l-art il-bniedem, mamul sura u x-xekk tiegħu, sabiex jaħkem l-ġubijiet tad-dinja u jikkontempla l-kobor tal-ħolqien u jfaħħar f'kull ħin lill-ħalliem. Kienu għaddew eluf u eluf ta' snin li fihom il-ħsibijiet tal-bnedmin dejjem miġbudin lejn il-ħażin imlew id-dinja bidnu sakemm Alla ddeċieda li jsaffija bl-ilmijiet tad-Dilluvju. Kienu għaddew madwar 2000 sena. Meta Abram nissierna fil-fidi u bidjenti għall-leħen Alla, saraq lejn l-art mhux magħrufa biex jagħti bidu għall-poplu magħżul. Kienu għaddew daqs 1510 snin minn meta Mosè għadda lil Abram bil-mixi minn nofs il-baħar tal-Qasam għaliex dak il-ġens meħlus mir-rjasar tal-Farun kien xeff tal-familja tal-Imamdi. Kienu għaddew 1032 sena. Meta David ir-rajum li kien jieħu ħsieb il-meħla ta' Ġesse, missieru, kien midlub mill-profeta Samwel bħala re kbir ta' Iżrael. Kienu għaddew madwar 700 sena minn meta Iżrael ħafna drabi kien jaqaf l-infedelta lejn missierietu u għalaq widnejh u qalbu għall-profeti mibgħuta minn Alla, ittieħed lejn il-Babilonja mill-Kaldej għall-pitbatija tal-eżilju. Hawnhekk tgħallem jittama f'Salvatur li kellu jeħilsu mill-jasar u li jixtieq dak il-Messija li l-profeti kienu ħabbrulu għaliex kellu joħloq ordni ġdid ta' sliem u ta' ħaq, ta' mħabba u ta' libertà. Fl-aħħar nett, waqt il-194 Olimpjadi fis-sena 725 mitwaqqif ta' Ruma, fis-sena 42 tar-renju tal-Imperatur Awgustu, fil-waqt li fid-dinja kollha kien isalta Islim universali 2020 sen ilu. Betlehem raħal fqir wurni ta' Iżrael li dik il-ħabta kien maħkum mir-Rumani. Par, għaliex ma kienx hemm postaljon fil-lukanda, hija Verġini arusa ma' Ġuseppi mid-dar ta' David. Ġesu, Alla Etern, Ibn il-Missier Etern, veru bniedem, imsejjaħ il-Messija, il-Kristu, li hu l-ħellis li l-bnedmin kienu qed jistennew. U l-kelma li ddawwar il-bniedem fil-bidu kollox kien maħluq permezz tiegħu u li hu triq, is-sewwa u l-ħajja ġie jgħix magħna. Aħna nemmnu li fih f'dan il-lejl qaddis Alla laqgħana biex niċċelebraw bil-ferħ is-solennità tal-milied u nxandru l-fidi tagħna fil-Kristu fid-dej tad-dinja. Il-mulej ma'kom. Ejjew niċċelebraw din il-festa kbira u sabiħa tal-milied Alla illi sar bniedem li jammar fostna billi nirringrazzjawh ta' din il-mħabba kbira tiegħu u allura din il-mħabba li terġa' turina l-qawwa li ninataw bħalma Alla ngħata lina billi anka narfu nitolbuh jaħfrilna tal-mumenti fejn ma natajniex u allura waqafna man nuqqasijiet tagħna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Ejjew nfaħru l-Alla flimkien, glorja lil Alla fil-għoli ta' smawiet, paċi fl-art bnedmin ta' rida tajba, infaħruk, inberkuk, nadurawk u natuk ġieħ, inrodulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla s-Sultan tas-sema, Alla missieri tista' kollox, mulej ben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf ta' Alla bin il-missier. Inti tneħħid nubiet ta' dinja ħenna lina, inti tneħħid nubiet ta' dinja il-qatt tal-btana. Inti li jiet fu l-emin tal-missier ħenna lina,
għaliex int waħdek Qaddis, int waħdek Mulej, int waħdek Ilori Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U għall-inti dawalt dan il-lejl Qaddis bid-dija tad-dawl veru, għamli kif id-dinja għarafna l-misteru tad-dawl ta' ibnek, ekk ukoll fis-sema nitax u bil-ferħ tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla, u li miegħek jgħix jissaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari mill-ktieb tal-Profeta Eżajija. Il-poplu li kien mexi fid-dlam ra dawl kbir. In-nies li jqogħdu fart id-dlam dawl idda fuqhom. Int kattart il-ġens, kabbart il-għena. Huma ferħu quddiemek, bħalma jifirħu fi żmien il-ħsad u bħalma jifirħu fi żmien il-fiqsim il-priża. Għax il-madmad li kien itaqlu u l-ħatar ta' fuq spallieħ u l-bastun tal-argożin int kissirtom bħal fjum midjan. Għax kull roq li ħabbat taħtiha, kull mantell marmar fid-dem jispiċċa l-ħruq biex jiklu n-nar. Għax tweldinna tifel, ingħatanna ibn, is-seta tkun fuq spallieħ u jsemmuh kull sirlier tal-għaġeb Alla Setan, missier għal dejjem, prinċep ta' Slim. Kbira tkun setatu u Slim bla qies fuq it-tron ta' David u s-saltna tiegħu. U jwettaqa u jisaħħaha bil-ħaqq u s-sewwa minn issa għal dejjem il-ħeġġa tal-Mulej tal-Eżerċiti tagħmel dan, il-kelma tal-Mulej. Salmi sponsoljali, ngħidu flimkien, illum twildilna Salvatur li hu Kristu il-Mulej. Illum twildilna Salvatur li hu Kristu il-Mulej. Għannu lil-Mulej għanja ġdida, għannu lil-Mulej fl-art kollha, għannu lil-Mulej birku ismu, flimkien, illum twildilna Salvatur li hu Kristu il-Mulej. Ħabbru minn jum għal ieħor is-salvazzjoni tiegħu, x'għandru fost il-ġnus is-sebħ tiegħu, fost il-popli kollha l-ġubijiet tiegħu, flimkien, illum twildilna Salvatur li hu Kristu il-Mulej. Ħajjifirħu s-smewiet u titjanna l-art, ħajħabbat il-baħar u kull ma fih, ħajjifraħ ir-raba u kull ma fih u jannu bil-ferħ is-siġar kollha tal-bosk, flimkien illum twildilna Salvatur li hu Kristu il-Mulej. Quddiem il-Mulej għax ġej biex jagħmel ħaq mill-art u jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja u mill-popli bis-sewwa tiegħu, flimkien illum twildilna Salvatur li hu Kristu il-Mulej. Qari mill-Ittra ta' San Pawlu Apostlu li Titu. Aziz, dejret il-grazzja ta' Alla salvazzjoni lil bnedmin kollha. Itra mimna nwarbu l-ħażen u l-ġibdiet ta' dinja biex ngħixu bir-rażna u l-ġustizzja u t-tieba f'dan iż-żmien u nistennew it-tama lena u d-dera tal-glorja tal-kbir Alla u Salvatur tagħna, Ġesu Kristu, u li talilu nnifsu għalina biex jifdina minn kull ħażen u jnaddafna u jagħmel minna poplu magħżul għalih, poplu mħeġġeġ għall-emil it-tajjeb. Il-kelma tal-Mulej. Roddu ħar lil Alla. Jekk jogħġobkom qumu bil-wifqa għall-Evanġelju. Alleluja. Alleluja. Hija tinħabbrilkom fer kbir. Illum twildilkom Salvatur Kristu l-Mulej. Alleluja. Il-Mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek Mulej. F'dik il-ħabta Ċesari Awgustu ħareġ digriet biex isir ċensiment fid-dinja kollha. Dan kien l-ewwel ċensiment li sar meta Kirinu kien gvernatur tas-Sirja. U kulħadd mar biex jinkiteb, kull wieħed fil-belt tiegħu. Ġuseppi wkoll mar mill-Galilija mill-belt ta' Nażaret u tela ludija fil-belt ta' David jisimha Betlehem, għax hu kien mid-dar u l-familja ta' David biex jinkiteb flimkien ma' Marija l-arusa tiegħu illi kienet tqila. Ġara li meta kien hemm
Marija l-ilha żmien biex teħles u wildet l-ewwel iben tagħha. Fisqitu u medditu f'maxtura għax ma kienx hemm post għalihom fil-lukanda. F'dawk l-inħawi kien hemm xi rajja fir-raba qassa mal-merħla tagħhom bil-lejl u derilhom anġlu tal-mulej. Il-glorja tal-mulej iddiet madwarhom u għabadhom biża' kbir. Iżda l-anġlu għalilhom tibżawx għax araw qiegħed inħabbrilkom ferħ kbir, ferħ li se jkun għall-poplu kollu. Illum fil-belt ta' David twildilkom Salvatur, illi hu l-Messija l-mulej. U bħala sinjal ikolkom dan, issibu tarbija mfisqija u minduda f'maxtura. F'daqqa waħda ngħaqdu mal-anġlu għad kbir ta' tajja tas-sema ifaħru lill-Alla u jgħidu glorja lill-Alla fil-ogħla tas-smawiet u slim fl-art il-nedmin li jogħġbu lilu. Il-kelma tal-mulej. X'ifisser għalik il-miliet? Għalina il-Maltin il-miliet ifisser is-sens ta' għoża, is-sens tal-familja, tal-għaqda, ta' xulxin. Illi arana f'dan iż-żmien inżejnu id-djar tagħna bl-isbaħ tiżjin, hekk tara anke kompetizzjonijiet bejn id-djar min se jagħmel l-isbaħ tiżjin, tarana narmaw is-siġra tal-miliet, il-bambin u allura anke l-presepju. Tarana noħolqu dik l-atmosfera ta' ferħ fid-dar li timla d-dar u tassew turi li dan iż-żmien huwa żmien speċjali. U allura iva l-familji tagħna tfisser li hemm xi ħaġa differenti mis-soltu f'dan iż-żmien tal-miliet. U allura huwa żmien fejn aħna niġu flimkien u nkomplu ninvestu f'dak l-ambjent tad-dar, tal-familja. Anka f'dan iż-żmien ta' pandemija li qegħdin ngħixu, hekk waħda mill-frażijiet li qiegħda tintuża ħafna hija l-kelma household. Hekk il-persuni l-aktar viċini tagħna illi huma l-familja immedjata u għalhekk anke mħeġġin dejjem iżjed illi tkun restrittiva f'dan iż-żmien tal-miliet illi aħna nkunu ma' dawk li huma tant qrib tagħna, ma' dawk li qed ngħixu magħhom. Anke fl-iskola nużaw terminu familjari ħanejdu hekk, it-terminu ta' bubble illi aħna nibqgħu ma' dawk illi nafu mal-istess klassi, mal-istess cluster. U allura qed terġa' tinħoloq dak is-sens ukoll ta' familja. Mela mill-ġdid, hekk dan iż-żmien tal-miliet, l-ewwel ħaġa li żgur ifakkarna fiha hija proprju dawk li nsejħulhom il-familja. Min huma dawn il-familja? Min huma dawk li qed ngħix magħhom id-dar? Min huma dawk li nqatta l-ħin magħhom l-iskola li hija parti wkoll twila mill-ħin tiegħi tal-ġurnata? Li nista' ngħidulhom ħanejdu hekk kważi t-tieni familja tiegħi. U allura jiena naf min huma dawk in-nies, daw il-persuni li qed joffru lili tant ukoll mill-ħajja tagħhom, nafhom min huma l daw il-persuni, dan is-sens ta' grazzi lill-Alla għal dak li jogħġbu jżejjinni permezz ta' daw il-momenti u daw il-persuni. Però nafu wkoll li din il-grazzi tiġi akkumpanjata minn realtà li f'dan iż-żmien ħakmitna xi ftit iktar forsi l-biża'. U allura anke dik ir-realtà li minkejn nixtiequ nwasslu din l-imħabba lejn xulxin u allura aħna bnedmin il-koll bżonn xulxin. Isu dan iż-żmien ta' pandemija poġġiet element ta' restrizzjoni. Isu li l-imħabba tagħna ma tistax tasal isu lil hemm minn dik il-familja immedjata.
U allura forsi konna xi ftit iktar anzjużi, konna ftit iktar anka ma' xulxin fir-reazzjonijiet tagħna, l-mod ta' kif ġibna ruħna bil-kliem, forsi anka ċertu ħsibijiet jew ċertu modi kif niċċajtaw jew il-mod ta' kif anka nużaw il-ġisem li dejn tagħna. Hekk dan iż-żmien li laqana mal-fraġilità tagħna. U dan huwa l-miliet mill-ġdid, li Alla ħoloq il-pont bejn Alla nifsu u bejna, u bejnek, u bejni, u kol bejn il-persuni l-oħra li niltaqa' magħhom, li jiena nsejħilhom familja. Mhuwiex dan ukoll il-miliet li dun George tant jiġbru b'mod tajjeb, grazzi Sinjur Alla u aħfirli Sinjur Alla. Jella tkompli tkun din it-talba tagħna f'dan iż-żmien tal-miliet waqt li nħallu lil Alla jużana fit-tajjeb biex jibni din imħabba illi bħal dawk il-blal li nindendlu mas-siġra tal-miliet li fiċ-ċirku m'għandniex la bidu lanqas tmiem, anke aħna jiena u inti ma jkollniex bidu u tmiem tal-imħabba ma li tibda minn Alla li ġejja minnu u li huwa l-etern u li fija tkompli tingħata dejjem u allura tqis dak li tixtieq it-tajjeb l-oħrajn xi kelma tajba, xi tbissima, ismieħ għal xulxin. U allura iva fil-momenti diffiċli narfu li aħna għandna bżonn ta' din imħabba mill-ġdid u nintefgħu f'riġlejn Ġesu li jgħidilna ejja u għandi għax jiena ta' qalb ħelwa u omli. Ħalli bekk u li m'għandux idejn u m'għandux saqajn illum il-ġurnata għax 2000 sena ilu imma jiġi fostna fis-sagrament u jiġi ġewwa fina jużana biex aħna nsiru sagrament ħaj, inkunu l-idejn u s-saqajn il-widnejn, najnejn u l-persuna ta' Ġesu illum fil-bżonnijiet tal-lum. Ejju issa nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna waqt li fil-mument fejn ngħidu sar bniedem ninżlu għarkubtejna. Jiena nemmen fala wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu ibben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnisser mhux magħmul f'natura waħda mal-missier u biex sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina baħta taħt Ponzju Pilatu u mietu difnuh, fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba Mazza u tela s-sema u qiegħed fuq l-yamin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. Fl-Ispirtu Santu mulej li għati l-ħajja illi ġej mill-missier u mill-iben li jum meqjum u mweġġa fl-imkien mal-missier u mal-iben u li tkellem f'hom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar mudija waħda l-maghfra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejju issa nduru lejn Alla u nresqu dawn it-talbiet tagħna. Għal Papa Franġisku, għall-isqfijiet u s-saċerdoti kollha biex tagħtihom dak kollu li jeħtieġu biex f'dan il-miliet jersqu aktar lejk u jifhmu aktar xi jfisser it-twelid tiegħek. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Għalina l-koll, l-istaff kollu u l-istudenti tal-iskola tagħna biex għalkemm qegħdin ngħixu fi żmien diffiċli ikollna ħin inħarsu lejn it-tarbija ta' Betlem u naraw fik l-isbaħ tagħlim ta' xi ġifieri tgħix għall-oħrajn. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej.
Għalina l-koll, għal-familji tagħna u għal-pajjiżna biex f'dan il-miliet fost ix-xiri u r-rigali li naqilgħu u li nagħtu nifmu li l-aqwa rigal li qatt tingħata lilna u lill-umanità kollha huwa int fit-twelid f'qajjar tiegħek nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Ħellies tal-bnedmin kollha, nitolbuk għall-umanità kollha li bħalissa għaddejja minn epidemija qawwija biex tgħinna naħdmu flimkien u nfittxu dejjem dak li jaqadna ħalli nfittxu ninħelsu minnha nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Għal-mejtin kollha, speċjalment il-qraba tagħna u dawk kollha li ħallew din il-ħajja f'dan iż-żmien diffiċli ħalli tfittex taqgħadhom miegħek u tagħtihom il-ferħ ta' saltnatek nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Mulej nressulek daw it-talbiet flimkien ma' talbiet għall-familji u għall-iskola tagħna sabiex tkompli tħarishom bil-qawwa tiegħek b'dik l-imħabba li intu rejtna f'ibnek Ġesu li miegħek u mal-Ispirtu Santu jgħixu jsaltana għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej għalet tal-ħolin kollu għax fit-jubitek tajtna dan il-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol bniedem li minnu jissir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbirek int mulej għalet tal-ħolin kollu għax fit-jubitek tajtna dan l-imbit li qegħdin nofrulek frott ta' dilja u xogħol bniedem li minnu jissir għalina x-xorb tar-ruħ. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Ħatkun toġbok mulej l-offerta li qegħdin nagħmlulek fil-festa tal-lum biex b'din il-qima qaddisa tagħna u bil-grazzja tiegħek naslu għall-glorja ta' Kristu li fih tinsab miegħek in-natura tagħna il-bnedmin. Bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfa' qlubna l-fuq. Nirringrazzjaw lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira tas-sew mulej missier qaddiż Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna illi dejjem u kull imkien nirringrazzjawk. Għax bil-misteru tal-verb magħmul bniedem rajna dawl ġdid mid-dija tiegħek. Hekk li aħna u narfu lil Alla f'sura li naraw, bih ninġibdu biex inħobbu dak li issa ma narawx. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli matroni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawit u l-art mlija bil-glorja tiegħek, Osanna fil-għoli tas-smawit, imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, Osanna fil-għoli tas-smawit. Qaddis, tassew inti mulej, inti l-għajn ta' kull qdussija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex issiru għalina l-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Illi meta kien si jingħata biex minn rajħ bati ħal ħobs, rat il-ħajr qasam taħ li disċipli tiegħu qal, ħudu kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi illi jingħata likom.
Ekku kol wara l-ikla ħal kalċi reġarat il-ħajr, taħli disċipli tiegħu u qal, ħudu jixorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-għawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-għawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej dan il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nirringrazzjawk li jogħġbok tilqana u nquddimek biex nagħduk. Biċ-ċokontana nitolbu illi l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li inna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaq fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isof tagħna Charles, mal-Isof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali staff tal-iskola li ħallewna u studenti. Daħħalhom mulej fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġini Mazza u mala Marija, mal-arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Benedittu u l-qaddisin kollha illi jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamili magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Din hija talba li għallimna Ġesu għalhekk hija talba ħirġa minn Ġesu innifsu. Ejjew nitolbuha flimkien, missierna li inti fis-smawiet, jitgħaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun tritint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrinna dubietna bħalma naħfru minoħati għalina u la ddaħħalniex fi tiġġib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba l-ħnina tiegħek islim fi żmienna u f'qalbna, biex inkunu ħielsa mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew u nittamaw il-għena l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apposti tiegħek, inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslim u l-għadda li inti trid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi nubiet ta' dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi nubiet ta' dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi nubiet ta' dinja għatina l-paċi. Danu Ġesu illi qed jistedinna biex nersqu lejh waqt li hu ser jiġi wkoll fina. Ħenjina aħna li mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf, mulej ma jistħolix tidħol taħt is-saf tiegħi, żdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejja.
Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma la darba bħalissa ma nistax nirċevik sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba lik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għatina nitolbuk mulej Alla tagħna li aħna li jinġbarna ferħana biex niċċelebraw it-twelid tal-feddej tagħna ikun jistħoqilna nissieħbu miegħu permezz ta' ħajja tajba bi Kristus Sidna. Il-mulej magħkom. Baxxu raskom għall-barka ta' Alla waqt li twieġbu ammenna l-kull talba. Alla tiba bla tarf li bl-inkarnazzjoni ta' ibnu keċċa d-lamijiet ta' dinja u bit-twelid glorjus tiegħu dawwal dan il-lejl qaddis ikeċċi minnkom id-damijiet tal-ħażen u jimla qlubkom bid-dawl tal-qdusija. U li permezz ta' anġlu mela bil-ferħ ir-rajja bl-aħbar ta' twelid tas-Salvatur tagħna ifawwar lilkom ukoll bil-għena u jibatkom ix-xandru l-Evanġelju tiegħu. Amen. U li bl-inkarnazzjoni ta' ibnu għaqad il-ħwejjeġ tal-art ma' dawk tas-sema jimlikom bis-sliem u jissaħħaħ ir-rieda tajba tagħkom u jisseħibkom fil-ġid tal-Knisja tas-sema. Amen. U jberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Il-festa tajba l-kulħadd. Morru fil-paċi ta' Kristu, nroddu ħar lil Alla. Ara fil-bart qalil tal-lejl jistenna, jifittex post il-bot midlam u l-ksir. Kull fejn ħabbat memx li fdjar mimlija, il-qalb tal-bniedem isa nsiet kif ten. Ara ħaddej mit-triq bidwal imżejna, presepji u pasturi hemm f'kull dar. Ġewwa ħireġ kantu daq ferri, ma d-dawlu d-daqqa liħ ma jfisser xejn. Ma jridx jisma' il-kant sabiħ tal-anġli, ma jridx l-istilla sebbaħ dawl għal-lejl. Irrid jgħix għad nies jgħixu f'armonija, irrid isib li qalbek irrid isib li qalbek tafitħu. Sill illum iħoss mhux ksieħ ix-xitwa, id-dlam li hemm madwaru mhux tal-lejl. Il-ksieħ li ġej minn qlub kisħaħ irħama, id-dlam nuqqas ta' dawl minħabba dnub. Ma jridx jisma' il-kant sabiħ tal-anġli, ma jridx l-istilla sebbaħ dawl għal-lejl. Irrid jgħix għad nies jgħixu f'armonija, irrid isib li qalbek tafitħu.
Kebbis lu hallis hof al beknar Hai hiddi sa kem his bodaw lil quiket Malk net min hute kami pachi flar Mai ricis mail kan sabita lanjli Mai richlis stilla sabah Ritish aknis Yeshu harmonia Rit sipli albet kafiho Rit sipli albet kafiho My riches mahil kan sabita Riches mahil kan sabita My riches illa sebah Simply I'll bet the